Illum il-President ta' Malta, it-tabib George Vella, ikkonfermani bħala l-kap tal-Oppożizzjoni. Id-deċiżjoni tal-President meħuda bis-seta li tagħti lilu l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna hija deċiżjoni li għandha tiġi rispettata minn kull min jemmen fis-saltna tad-dritt f'pajjiżna u fuq kollox b'rispett lejn il-Kostituzzjoni, l-ogħla liġi tal-pajjiż. Deċiżjoni ċara mill-President George Vella, Adrian Delia m'għandux jitneħħa minn kap tal-Oppożizzjoni. Fi kliem il-President ta' Repubblika, din id-deċiżjoni twaqqaf kull forma ta' diskussjoni li kienet bdiet fl-aħħar jiem. Il-President stqar li minkejja l-vot mid-deputati, Adrian Delia m'għandux jitneħħa minn kap tal-Oppożizzjoni għaliex għadu jgawdi il-pożizzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-President Vella ddeskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda bla preċedent u qal ukoll li mill-lenti tiegħu jidher ċar li din is-sitwazzjoni kienet se toħloq imblokk legali u kostituzzjonali. Fil-fatt huwa spjega li l-konsiderazzjoni li xi ħadd ieħor f'dan il-każ membru li jkun sar il-kap tal-Partit tal-Oppożizzjoni li jkollu l-akbar forza numerika fil-Kamra imma li ma jkunx il-kap tal-Partit tal-Oppożizzjoni ukoll issib diffikultajiet. F'kumment illi ta' ftit tal-ħin wara li ħareġ dan il-komunikat, Adrian Delia qal li rida tiegħu f'dan il-mumenti li jibqa' jservi lil poplu b'lealtà, b'determinazzjoni aktar minn qatt qabel. Intenni id-determinazzjoni tiegħi li bħala kap tal-Oppożizzjoni inkompli nagħti l-enerġija kollha tiegħi u s-saħħti kollha b'servizz lejn il-Maltin u l-Awċin kollha. U bħala kap tal-partit lejn it-tesserati illi fi proċess demokratiku eleġġewni bħala kap tal-partit. Illum ma rebaħ ħadd. Nibdew nirbħu biss meta narfu kif nissaħħu, meta narfu kif irridu nagħmlu il-ġid lil pajjiżna billi nużaw il-partit illi llum fimna aktar minn qatt qabel illi huwa wkoll strument illi l-Kostituzzjoni tagħna tarfu. Il-partit illi hemm eluf fuq eluf illi f'dawn l-erba' ijiem weġġaw għalih, sofrew għax iħobbuh. Adrian Delia stqar li rridu nħarsu l-qudiem b'tama u kulħadd irid jaħdem lejn it-triq tas-sewwa biex flimkien inħarsu l-ġid komuni għaliex fi kliemu stess il-Partit Nazzjonalista biss jista' joffri alternattiva għal dan il-gvern. Jiena ħannimxi din il-mixja, jiena ħanimxi it-triq kollha. Jiena ħankun qiegħataw biex naċċerta illi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni li jmiss ikun għamel minn kollox biex dak illi il-gvern qed ifalli fih, aħna nnuru illi kapaċi nirnexxu fih. Illi kapaċi nistiednu iktar u iktar nies li diġà qed jitilqu u jitilfu l-fiduċja fi gvern li m'għadux imqar laburista għax nesal iż-żgħir tilef il-boxra soċjali m'għadux iħares id-drittijiet tal-vulnerabbli rema lil ħaddiem. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li jilqa' d-deċiżjoni tal-President se jibqa' jistinka fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u favur il-ġustizzja u l-verità. B'dan il-mod il-Partit Nazzjonalista qiegħed ukoll jilqa' l-appell li jagħmel il-President ta' Malta favur stabilità demokratika f'pajjiżna.